Il-grey listing jista' jżid l-ispejjeż ta' tranzazzjonijiet u jikollum mbagħad fuq il-flussi ta' tranzazzjonijiet. Dan fist fi maħruġa mill-Bank of Valletta meta ħamru r-riżultati tal-ewwel ta' tas-sena. Ġi koll ukoll li mistennija żieda fil-monitoraġġ minn banek barranin u nsistgħu li jekk ir-riskju li nibqgħu fil-lista l-griża tal-Financial Action Task Force sir realtà jistaj wassal għal konsegwenzi li komplu jittapnu relazzjonijiet internazjonali. Kelima l-bank spiegawi li fl ħarxur xhur saħħu kontrolli fil-ġlida kontra il-kriminalita finanzjarja u tejbu s-sistemi għal monitoraġġ tal klienti. Dan kien ikkonfermatu kol mit ċermen tal-bank Gordon Cordina fejn spiega li momentarjament il-grey listing muxet toħlot siPE fl-immedjant għax il-bank laqa s-situazzjoni minn qabel kollu jekk l-istatus tal-grey listing jitwal b'mod sinifikanti, jista' jkollu implikazzjonijiet importanti fit-tul għal prestazzjoni tal-bank. Intant il-bank ħabbar t saħtu fil-profitabilità tiegħu b'madwar 30 miljun euro profit qabel it-taxxa għal ewwel tal-2021. Ta' fil-waqt li ntqal il prestazzjoni tal-bank kienet inevitabilment kondizjonata mill-inċertezza qawwija li ġabet magħha pandemija Waħda me reperkussjonijiet fit-tul tal-resilienza reċenti tal-ekonomija tal-pajis ija livello għolja dejn pubbliku, il jeħtieġ il-li jiġi mmaniġġjat bil-reqqa matul is-snin il ġejjin.